ċifri maħruġa mill-NSO għax-xahar ta' frar jikkonfermaw li l-prezzijiet tal-prodotti bażiċi f'pajjiżna qed ikomplu jiżdiedu. Fil-fatt, l-istatistika turi li minn 0.4% f'Awwissu l-indiċi tal-prezzijiet żdied għal 0.7% ix-xahar li għadda. U propju minħabba dan il-pis tal-prezzijiet, ħafna qed jistennew li fil-budget ta' nhar it-tnejn il-Gvern jagħti żieda tal-kola li tkun waħda ġeneruża. Ninsabu biss ftit ġranet il-bod biex ikun ippreżentat il-budget tal-2022. In-nies x'qed jistennew li joħroġ minnu. Naħseb iridu jaħdmu sewwa kemm li tal-ħajja u jtuna xi ħaġa ekwivalenti għal li tal-ħajja. Is-sena ma kienx biżżejjed, jekk jagħti 5 laqasu biżżejjed, bel laqas jagħti 10 fil-ġimgħa. 175 jħoddhom lok taxxa minn x'imkien ieħor. Jagħmellek taxxi oħra. Skont l-NSO, fl-aħħar ġimgħat kienu reġistrati żidiet fil-prezz tal-ikel, fl-ispejjeż tal-edukazzjoni u l-iskola, prezzijiet tal-ħwejjeġ, appliances tad-dar, amara u anke spejjeż relatati ma' saħħa. Il-prezzijiet ilhom jiżdiedu xahar wara l-ieħor sa minn frar li għadda. Taffettwak l-oli tal-ħajja. Sorry? Taffettwak l-oli tal-ħajja. Ħafna wkoll. L-affarijiet qed jolew għax kull darba li mmur xi ħaġa dejjem iżidu naqra oħra. Things do go up. The prices food has gone up a lot. Ħafna affarijiet ta' food. Telgħu ġmielhom. Taffettwani huwa ta' Tara żieda ġifieri fil-prodotti li tixtri ta' kuljum eżempju. Jien ma tantx nixtri kuljum il-mara tixtri ma nismaħħa tgħid li l-affarijiet għolinu. L-għal tal-ħajja ma l-sema. Xor, pikel, akkomodazzjoni, edukazzjoni. Issa ma stammex kollox xogħli. Il-prezzijiet mola ħafna. Sejrin mill-ħażin għall-ar. L-affarijiet tal-ħwienet u ristoranti u qed jeseġerawha, Il-ħobs tela, il-meħalib kol. Tela ħafna affarijiet, mhux oġġett wieħed biss. L-oxjola, l-ilma minn 250 ġew 280. Ħafna affarijiet, l-andaton ta' żejt 140. Tmur tixtri żewġ affarijiet 6 euros. I mean, mhux qed ngħidlek li huma ħafna 6 euros. Ma there comes a time illi mhux dejjem tkun tista' tixtri ċerti affarijiet li tkun trid. Fl-aħħar jiem, apparti il-prezz ta' prodotti bażiċi, daru ħafna elementi fuq il-medja soċjali anke dwar il-kontijiet esaġerati tad-dawl u l-ilma. Kontijiet tad-dawl rajt għolin ħafna. Kont tad-dawl irċivejtu għal ħafna ħdejn normalu. Biex tas-soltu. L-inkwitani huma l-kontijiet tal-ilma u l-elettriku. Għandi min jieħu ħsieb jiġifieri laqas nixtri l-affarijiet jien imma naħseb ikun hemm xi slight increase huma. Meta fl-aħħar jiem staqsejna lill-Ministri tal-Gvern dwar dawn il-piżijiet u dwar il-morsa tal-għoli tal-ħajja, ħafna ħarbu milli jwieġbu u qalu biss li din hija realtà f'kull pajjiż mingħajr ma offrew soluzzjonijiet. Kristin Mama għal Net News mill-Belt Valletta.